Miljum ta' 2/4 ħaddiem u pensjonant li jaħdem bdew jingħataw iċ-ċekkijiet ta' rifużjoni tat-taxxa. L-aħbar dwar dawn iċ-ċekkijiet kienet ingħatat mill-Prim Ministru Robert Abela fiċ-ċelebrazzjonijiet ta' Jum il-Ħaddiem. Dakinhar huwa kien ħabbar li dan qed isir b'investiment ta' 26 miljun euro. Din is-sena l-investiment fin-nies f'dawn iċ-ċekkijiet huwa aktar mid-doppju ta' dak ta' meta beda jingħata dan iċ-ċekk fl-2018. Dan ifisser żieda ta' aktar minn 14 miljun euro. Dan waqt li mis-sena l-oħra kien hemm żieda fl-investiment ta' aktar minn 2 miljun euro li jfisser li huwa l-akbar investiment li qatt sar f'dawn iċ-ċekkijiet. Dan iċ-ċekk ta' rifużjoni tat-taxxa ta' din is-sena li se jgawdu minnu eluf ta' ħaddiema u pensjonanti li jaħdmu huwa parti minn kullana ta' miżuri ta' għajnuna oħra lin-nies f'kuntest anke ta' sfidi internazzjonali bla preċedent bil-gwerra fl-Ukrajna. Fid-diskors tiegħu fl-ewwel ta' Mejju, il-Prim Ministru Robert Abela innota li dan iċ-ċekk seta' kien l-aħħar wieħed li kieku Bernard Grech sar Prim Ministru għax huwa kienet jipproponi li jieħu l-flus minn 96% tal-ħaddiema li jaqilgħu inqas minn 60,000 euro fis-sena. Kieku telgħu huma kien ikun ifisser li r-rifużjoni tat-taxxa li se nagħtu l-ġimgħa d-dieħla kienu se jwaqfuha. Li 26 miljun euro li se ninvestu fikom ma kienux jagħtuhom. Minflok f'dak il-pjan ħanfakkarkom x'ridu jagħmlu. Ridu jagħtu biss 2,000 euro rifużjoni lil dawk biss li jaqilgħu l-aktar. Araw naqra daqstan tal-qalbhom il-ħaddiema tagħna. Dan fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista ta' Bernard Grech attakka għal darba darbtej din l-għajnuna li qed jagħti l-Gvern lill-ħaddiema u l-pensjonanti li jaħdmu. Għadu kif ħabbar illi se jkun qiegħed jibatilna iċ-ċekkijiet għar-rifużjoni tat-taxxa. Drajnija issa. M'intix se tihulhom biċ-ċekk